Diploma fil-letteratura Maltija hija nista' niddeskrivija bħala vjaġġ ta' diversi skoperti. Fost l-ewwel vjaġġ ta' skoperti kien hemm il-kollegi tiegħi li jenuni nasal f'din l-ewwel sena tal-kors u l-letturi li jenuna wkoll fid-delivery tal-materjal. It-tieni skoperta kienet ħanejtek tur letteratura wieħed ikun jista' ħanejtek kif hemm iktar l-iżvilupp soċjostoriku tan-nazzjon tal-pajjiż Malti, speċjalment fis-17 u l-20 seklu. Skoperta ieħor bħala awtur huwa l-vjaġġ kif wieħed inissel ħanejtek il-kitba u jorqom kliemu u wieħed ikun jista' ħanejtek jevalwa l-kitbiet tiegħu viżavi l-kitbiet ta' ħadd ieħor, partikolarment dak kontemporani, u l-aħħar skoperta bħala qarrej ħanejtek għaraft napprezza ġeneri letterari li jiena ma kontx imdorri naqra s-soltu u stajt nifhem xi wassal awtur għalfejn jikteb x'inhu r-reazzjoni tiegħi għal dik il-kitba u dik hija l-iktar skoperta ħanejtek li tagħti gost fil-qari tal-letteratura.